Nathan Magri ta' 20 sena li jgħix ħal-qormi inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għal akkużi ta' serq. Fil-qorti nstema kif l-imputat kien taħt ordni ta' probation meta allegatament wettaq is-serqa u anke allegatament kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja li kien qiegħed isegwi. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest, iżda talbet sabiex l-imputat jinżamm fil-ħabs għal minuri hekk kif dan għandu x-xewqa li jirranġa ħajtu u jibqa' taħt supervizjoni. Il-qorti laqgħet din it-talba. Nicolas Catania ta' 39 sena li jgħix u tilajn ninżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati għal akkużi ta' serq u ksur ta' kundizzjonijiet imposti mill-qorti. Il-prosekuzzjoni spjegat li għal-ħabta ta' 3:15 ta' dalgħodu, il-Pulizija ta' Bormla allegatament sabu li l-imputat barra mixħut mal-art wara fil-fatt instab li dan kien qiegħed taħt ordni tal-qorti u f'dak il-ħin kellu jkun ġewwa daru. Intqal li meta l-Pulizija informaw li se jiġi arrestat huwa allegatament beda joffendihom u anke jeddidhom waqt li kien qiegħed arrestat. Apparti minn hekk kien għad li l-Pulizija qiegħda tinvestiga lil Catania fuq reat ieħor meta allegatament mar fuq mara mixja waħedha u serqilha l-mowbajl u kartiera u der jagħmel dan fuq kameras tas-sigurtà. Stefano Montebello ta' 36 sena minn Buġibbana tal-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li kisser tieqa ta' karozza. Fil-qorti nstema li kien għal-ħabta ta' nofs il-lejl il-bieraħ meta l-Pulizija rċeviet rapport li raġel beda jipprova jidħol f'karozza. Meta waslu fuq il-post, il-Pulizija allegatament sabu lill-imputat fil-karozza bil-ħġieġa mkisra. Meta mistoqsim il-Pulizija huwa qal li ġie xi ħadd ikisser it-tieqa u baqa' għaddej. Jingħad ukoll kif l-imputat ikkoopera mal-Pulizija. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li jħallas garanzija personali ta' 5,000 euro u ma jirsaqx lejn bil-kirkara fejn allegatament seħħ ir-reat.